In-negozji bqgħu parti kruċjali mis-suċċess ekonomiku tal-pajjiż. Dan sostnih il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inawgurazzjoni ta' investiment li jlaħħaq 8 miljun euro mill-kumpanija Pet Nutrition f'San Ġwan. Huwa sostna li l-istrateġija tal-Gvern tikkonsisti f'appoġġ għan-negozji sabiex dawn jibqgħu joħolqu tkabbir ekonomiku u l-ġid u joffru karriri aħjar għal ħaddiema tagħhom. Dawn imbagħad jissarfu fi kwalità tal-ħajja aħjar u jiġi assigurat futur sostenibbli. Il-Prim Ministru qal li fi żmien ta' pandemija il-Gvern ta' serħan il-moħħ lin-negozji u lin-nies, anke fi żmien meta kien ġie mbassar li jintilfu 50,000 impjieg. Fakkar li nataw 1.6 biljun euro fajnuniet lill-poplu u lin-negozji. Dr. Abela għamel referenza għal kriżi globali tal-enerġija u tal-ikel li qed taffaċċja id-dinja bħalissa u spjega kif b'differenza din id-darba l-għajnuna ġiet diretta lejn is-settur tal-enerġija biex il-prezzijiet tal-konsumaturi jibqgħu stabbli u ma jolewx. Huwa afferma mill-ġdid li din l-għajnuna ngħatat biex jiġu protetti n-negozji li affaċċjaw diversi sfidi fosthom minħabba li Malta u Għawdex huma gżejjer insulari u minħabba nuqqas ta' biżżejjed riżorsi umani. Il-Prim Ministru rrimarka li l-Gvern Malti kien l-uniku Gvern Ewropew li ta' din l-għajnuna biex in-negozji ma jieħdux daqqa l-isfel. Nas-sena d-dieħla ħankunu qed inqarbu 600 miljun euro fajnuniet, jiġifieri iktar minn biljun, kważi 1.1 biljon fajnuniet biss fil-qasam tal-enerġija. Biex tkun tista' tibqa' tagħmel dan kollu, bil-forsi li l-Gvern irid jibqa' jassigura u isaħħaħ id-dħul tiegħu. U dħul tagħmlu mit-taxxi naturalment u ta' iżda mit-tkabbir ekonomiku. Jiġifieri il-kollezzjonar tat-taxxi jiżdied billi inti tiġġenera aktar l-attività ekonomika, għandek aktar dħul, għandek aktar impjiegi li qed jiġu ġenerati, żgur ma tagħmlux billi tdaħħal xi burdata fil-poplu taqtih il-qalb ta' doom and gloom, ma tagħmlu billi l-kelma awsterità twarraba kompletament u titkellem dwar politika tal-inċentiv. U propju dak li rajna llum f'dan l-investiment. Dr. Abela faħħar l-impenn tal-kumpanija Pet Nutrition li timmanifattura u tbieħ l-ikel tal-annimali domestiċi u l-investiet fil-fabbrika tagħha bilan li tibqa' tespandi l-operat tagħha biex il-produzzjoni tissaħħaħ u ssir aktar effiċjenti u sostenibbli. Huwa qal li dan il-proġett jirrappreżenta l-viżjoni ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru sostna li Malta u Għawdex għandhom jaslu għan-newtralità klimatika u li l-iżvilupp ekonomiku u l-miri ambjentali m'għandhomx itelqu kontra xulxin. Id-direttur tal-kumpanija Pet Nutrition Matthew Ismayer tkellem dwar kif il-prodott tagħhom qed jiġi manifatturat f'pajjiżna u għaldaqstant huwa Malti mill-bidu sal-aħħar. Hija ħolma li saret realtà, aħna kburin ħafna li aħna Maltin. U din hija proġett mhux ta' kumpanija tagħna biss imma tal-Maltin kollha li llum jista' verament ikunu kburin li hawn ditta Maltija li tipproduċi l-ikel mhux biss għall-Maltin imma llum nesportaw ukoll 70 pajjiż dal-prodott Malti b'identità kollha Maltija. Is-Sur Wismajer spjega li l-kumpanija identifikat l-opportunitajiet kbar li kapaċi toffri Malta u qal ukoll li żmien il-pandemija ma xekkilx ir-ritmu tal-progress tal-kumpanija. Żied jgħid li l-ambjent dejjem kien fiċ-ċentru tal-ħidma ta' din il-kumpanija u fil-fatt il-kumpanija tagħmel użu minn materjal riċiklabbli biex jiġi ippakjat il-prodott tagħha. Barra minn dan ġew installati madwar 1000 pannella fotovoltaika li fis-sena mistennija jiġġeneraw 650,000 unit ta' enerġija.